Għandek x'tagħmel għada filgħaxija? Għandek x'tagħmel għada filgħaxija? Nixtieq nistiednek biex tiekol miegħi. Nixtieq nistiednek biex tiekol miegħi. Tidher sabiħa. Tidher sabiħa. Għandek ismek sabiħ. Għandek ismek sabiħ. Tista' tgħidli iktar dwarek? Tista' tgħidli iktar dwarek? Nista' nsaqsik għan-numru tat-telefon? Nista' nsaqsik għan-numru tat-telefon? Tixtieq immorru mixja? Tixtieq immorru mixja? Toġobni. Toġobni. Inħobbok. Inħobbok. Int speċjali ħafna. Int speċjali ħafna. Trid tiżżewwiġni. Trid tiżżewwiġni.